Il-kulleġġ tal-Kummissarji mmexxi għat-tieni darba mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen se jibda l-mandat tiegħu ta' 5 snin wara li 370 membru parlamentari Ewropew ivvotaw favur il-Kummissjoni l-ġdida li tinkludi lil Malti Glen McAuliffe bħala Kummissarju għaż-żgħażagħ, Sport, Kultura u Ġustizzja Interġenerazzjonali. Fil-vot 282 membru parlamentari vvotew kontra u 36 astjenew. Qabel ittieħed il-vot il-mexxija tal-partiti politiċi qamu bil-wifqa u spjegaw il-vot tagħhom. Il-Kummissjoni ta' von der Leyen qalet kemm tifħir però wkoll tmaqdir minn partiti differenti minn faħħara għaliex qed tmexxi koalizzjoni pro-Ewropea li se ġġib il-bidliet u minn maqdara għax qal illi hija maqtuwa mir-realtà tal-ħaddiema. Is-sessjoni parlamentari kienet fil-fatt immarkata kemm minn ċabċib kif ukoll min naħa l-oħra ibbujar. Dan ifisser li mill-bidu tax-xahar id-dieħel tibda l-ħidma tas-27 kummissarju, inkluż l-Kummissarju Malti Glen McAuliffe. Wara l-vot ma' TVM News elenka l-prioritajiet immedjati tiegħu. Immedjatament ħankunu qed naħdmu fuq id-dialogu maż-żgħażagħ. Smajna il-President iktar kmieni fil-plenarja tenfasizza l-priorità li ħankunu qegħdin nagħtu bħala Kommissjoni biex inqarbu l-Unjoni Ewropea u l-istituzzjonijiet lejn iż-żgħażagħ tagħna u ħanibdew bid-dialogu bejn kull kummissarju u żgħażagħ ġejjin minn firxa wiesa ta' stati membri fuq il-loqsma differenti. ċar koerenti u ta' esperjenza fil-qasam li se jkun responsabbli għalih hekk ġie deskritt il-Kummissarju elett Malti Glen McAuliffe fir-rapport ta' evalwazzjoni ippubblikat mill-Kumitat tal-Kultura u l-Edukazzjoni. Dan il-Kumitat iltaqa' ma' McAuliffe nhar l-4 ta' Novembru li għaddew. Il-Kumitat kellu r-responsabilità li jiġġudika l-kompetenza ta' McAuliffe għal kariga ta' Kummissarju kif ukoll għal kompetenzi tiegħu fil-portafol moti lilu. Il-Kumitat wasal għal konklużjoni li sur McAuliffe ta' risposti konvinċenti li juri illi kapaċi jkun membru tal-kulleġġ tal-kummissarji kif ukoll li wettaq dak li huwa mistenni minnu fil-5 snin li ġejjin. F'reazzjoni fuq hekk il-Prim Ministru Robert Abela ferraħ lil McAuliffe qal li qed iħares il quddiem biex jikkolabora mal-Kummissjoni fi żmien li ġej għal benefiċċju taċ-ċittadini kollha. U għal mistoqsijiet ta' TVM News il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ferħet lil McAuliffe u awguratlu ħidma favur il-Maltin u l-Awċin. Esprimiet sodisfazzjon li issa hemm Kummissarju tal-Mediterran. Il-President tal-Kummissjoni von der Leyen ukoll wieġbet illi b'Kummissarju ġdid tal-Mediterran din iż-żona se jkollha preżenza akbar fid-diskussjonijiet u se tgħin biex il-bżonnijiet taż-żona jkunu indirizzati b'mod aktar komprensiv.